Joseph Muscat saħaq li t-taxxi għandu jiddeċidihom biss il-gvern tal-pajjiż. Din hija l-bażi tas-sovranità, prinċipju li m'għandu qatt jiġi mnaqqar. Il-kap tal-oppożizzjoni saħaq li jekk jixxellef il-prinċipju tat-tassazzjoni, ħafna setturi ekonomiċi f'pajjiżna jintefgħu fi kriżi u inċertezza. Il-linja l-ħamra il-kbira li nemmen li pajjiżna m'għandu qatt jirfes li minna hija dik tal-armonizzazzjoni tat-taxxi. Fi kliem ieħor, it-taxxi għandu jiddeċidihom il-gvern tal-pajjiż. U m'għandu jkun hemm ħadd minn imkien li jiġi jgħidilna li t-taxxa tridu tnaqsuha jew din it-taxxa tridu ddiżiduha. Hija l-bażi tas-sovranità. Hija l-bażi tal-prinċipju bażiku tad-demokrazija. Joseph Muscat sostna li jekk din il-linja ma tinqabiss, l-oppożizzjoni se tkun qed tagħti lit tal-biberija lill-gvern. L-għerq tal-problemi ekonomiċi fiż-żona euro ġejjin kollha minn nuqqas għal saħaq Joseph Muscat. Qal matul l-aħħar snin id-dejn ma kienx sostenibbli u għalhekk issa wasal iż-żmien sabiex inrodduh lura. Joseph Muscat saħaq li dan mhuwiex żmien tal-populiżmu politiku u għalhekk kulħadd għandu jiġbed ħabel wieħed. L-ewwel interess huwa dak ta' pajjiżna, m'hemmx dubju. L-interess nazzjonali li ma jfissirx sempliċement li toqgħod ixxejjer il-bandiera ta' pajjiżek. Interess nazzjonali jfisser li tipproteġi l-postijiet tax-xogħol, tipproteġi l-ġid li joħloq il-pajjiż, tipproteġi l-industri u l-oqsma bħal dawk tas-servizzi finanzjarji, bħal dawk tal-online gaming, imma anke dawk tal-manifattura, dawk ta' servizzi relatati, illi qegħdin f'pajjiżna minħabba ċertu strutturi, illi pajjiżna bena mill-indipendenza l-hawn. Temm jgħid li d-deċiżjonijiet il-kbar fih l-Unjoni Ewropea għandhom jittieħdu mill-pajjiżi membri kollha u mhux biss minn il-pajjiż ta' ġewwa biss. Wara l-indirizz tal-mexxej Laburista, l-Ewroparlamentari l-Professur Edward Cicluna ġie intervistat mill-ġurnalist Carl Stanjo Navarro fejn tkellem dwar l-isfidi li qed jiffaċċja l-munita Ewro.